Studju kummissjonat mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin wera li l-akkomodazzjoni f'pajjiżna qed issir aktar affordabbli milli kienet fis-snin passati. L-istudju li ġew inkarigati minnu d-ditta indipendenti KPMG u li sar bilan li jistudja fid-dettall is-suq tal-proprjetà u tal-kostruzzjoni f'pajjiżna ġie ppreżentat lill-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja. Mark Brambler, wieħed mill-persuni li ħadem fuq l-istħarriġ, qal li mill-analiżi li għamlu ma sabu ebda fatturi li jindikaw li teżisti xi bużieqa fis-suq tal-proprjetà. Sostna li l-postijiet vojta jew dawk għall-kiri qed jinbijaw u jitilqu malajr. Mill-analiżi li ħdimna ma jidirx ġeneralment illi teżisti problema ta' affordabilità fis-suq bħalissa, vera illi l-prezzijiet qegħdin jolew, daqstant ieħor id-dħul qiegħed jola, daqstant ieħor il-banek qegħdin ifittxu li jkunu kompetittivi f'dan is-settur u l-affordabilità ma tidirx li ġeneralment hija problema. Jekk jidher illi hemm żoni fejn l-affordabilità tibda ssir inqas komuni, hija fil-każ ta' individwu li jipprova jiffinanzja proprjetà waħdu jew waħedha u għal estent inqas għal koppja li jaqilgħu it-tnejn li huma il-minimum wage. Żied jgħid li minkejja li s-settur tal-kostruzzjoni ta' spiss jiġi kritikat, dan jikkontribwixxi 15% tal-ekonomija u jipprovdi 40,000 impjieg. L-istħarriġ wara wkoll li 22% tal-ħaddiema Maltin jaħdmu direttament jew indirettament fis-settur tal-kostruzzjoni. Il-President tal-Assoċjazzjoni, Sandro Ketkuti, qal li studju bħal dan huwa importanti biex l-Assoċjazzjoni tagħmel argumenti mibnijin fuq il-fatti. Aħna ridna li konna studju indipendenti u ma noqogħdux biss fuq dak li naħsbu aħna u dak li nemmnu aħna, ridna nibbekkjaw l-argumenti tagħna bin-numri bi studju b'mod li sar b'mod xjentifiku mill-KPMG. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan hu studju importanti ferm u li permezz tiegħu il-Gvern se jkollu l-lussu li jieħu deċiżjonijiet ibbażati fuq il-fatti iktar milli fuq l-istint. U laqa r-riżultat tal-istħarriġ fejn qal li dak li ilu jgħid il-Gvern issa ġie ttestjat u ippruvat mill-KPMG. Saħaq li waqt li rridu nibqgħu mexjin ma' żminijiet, ma jistax ikun li jitħalla kollox liberu fejn kulħadd jagħmel li jrid u fil-budget li ġej se jkunu qed jinfetħu diskussjonijiet dwar qatt ta' fatturi fosthom il-kera. Waqt li jifhem li s-suq huwa ħieles, sejjaħ bħala inaċċettabbli l-fatt li jkun hawn min jirdoppja l-kera mill-lum għal għada u din se tkun waħda mill-affarijiet li trid tiġi riżolta.